Fil-budget li ħabbar il-Gvern għas-sena 2020 il-ħaddiema ingħataw waħda mill-anqas żiediet li kellna fl-aħħar 8 snin. Bil-budgets ta' Gvern Laburista dejjem jagħtu żieda għall-għoli tal-ħajja li tkun inqas minn 4 euro. Iżda kif se taffettwa din iż-żieda fil-bwiet tan-nies se tagħmel differenza? Taħseb li 349 huma biżejjed? U daqsxejn jieqesuk. Skont l-ispejjeż tal-familja, kiex familja kux ħadd waħdu jekk hux difil ma tistax tajtu kulħadd iswed jara l-ispejjeż tiegħu. 349 a week. U taħseb li kumparat ma l-ispejjeż li għandna llum il-ġurnata hija biżejjed? Mhux wisqu. Ifhem, aħjar minn xejn. Taħseb li biżejjed ikkumparat ma l-ispejjeż u lil ħajja t-tola? Somma aħjar tola daqsxejn ieħor. Iż-żieda tal-għoli tal-ħajja? Malax, malax. Dena kulħadd iħoss il-but tiegħu. Jien il-bottija jgħu għatajjeb. Issa ekħatti uħar forse għandu ġa qabba paka għoli, għali, tajba. Ħajja għoliet ħafna. Jek ma jkollok xnaqa xaħġa il-bank li tejt għandek minn fej tiġbet, ma naħsibx li tikkopri. Jina taf xrajt ukoll li apparti li qed tgħid li żieda tal-ħajja. It-tfal b'diżabilità. Ma tan ġew minn si. Għax jiena naf xi ġifieri tfal b'diżabilità u ġew minn si mblikra. Meta wieħed jikkunsidra pereżempju kemm żdiet il-prezz tal-ħalib, nofs iż-żieda li tal-Gvern tkun diġà taret. U jekk tħares lejn kemm għoliet xirja ta' 150 euro għal familja ta' erba, iż-żieda tal-għoli tal-ħajja tisparixxi f'ħakkatajn. Dan mingħajr ma nsemmu ż-żidiet fl-ispejjeż marbuta mal-petrolu u d-diesel, il-prezz tal-ħobs, l-ispejjeż ta' mediċini dejjem jolew u l-prezz tal-posta. Intant fl-aħħar sigħat komplu wkoll joħorġu aktar reazzjonijiet anke mill-edituri tal-ġurnali, bit-Times fil-kummentarju tagħha issemmi kif il-Ministru tal-Finanzi mandirizzax il-problemi ambjentali li qed naffaċċjaw ta' kuljum. Jonqos ukoll b'mod qawwim li jindirizza l-problema tar-reputazzjoni u l-pjaga tal-ħasil tal-flus. L-editur tat-Times jiddeskrivi dan il-budget bħala xi ħaġa li diġà rajna mimlija retorika u li qed joħloq vitmi daqskemm qed joħloq suċċessi.